Kellna social worker ma'na li kienet taħdem f'ti towers ma'na u għalt li ejja li eja morru għant uh, tal-gvern u najdu l-om smaħna nishtuqni nibdu l-proġett fej. U Santa Lucia. Min għal il-kom Il-kinem n-sejċ kien l-organizzo kien eċċa ħħġa xie community-based organizations tal-gvern fxie fondi tal li l-umbat u ma' komplewx pero kienu jaħdmu ħafna fil-komunitajiet u għallu n-nismu na Santa emżon ħafna x-Santa Lucia għu ġdid ma tantx għandhom element ta' identità mm -hmm. fil-lokalità fil, fil ġilla hemm każin tal-banda ma għandu storja mm -hmm. Santa tal U ovvjament hemm problemi soċjali kbar. Jina minn Santa Luċija, ġifieri l domanda li għadda Tina u sew li niftaħ proġett do l-lokalità tiegħi, naħseb mill-atetiku hekk u klarifikajt għal li le, u bdejna proġett bdejna ġuri billi morna fil-komunità, grupp ta' nies, nitkellmu maż-żaża, għadna grupp żgħir, u sal-lum għadu għaddej dan il-grupp naħdmu ġo Santa Lucia, U Meta li ma sena dan? Fl-2016. Ok. U bat, dejna u Kenna ġiviri ħafna zazah li naqdu, ħafna ġiviri mux bħala kvantita, amma għamont tajjeb ta' zazah, kienu grupp ta' zazah li mill-lokalita, u dejna flimkien ġiviri anka Um, l-approach li ħadna għal proġett tal-komunità Malta, l-istess kien, ġirri, aħna ma morni xisma, aħna għanna da' s-servizz. Għajna ma' z-zazax, xtaħsbu li għandkom zon, għandkom daw il-resorsi, għandkom youth worker biex naraw li s-servizz li għetnofruwa professjonali, għandkom budget fiċar, intu għom 200 euros u Użaw kif t għanna daw il-lanin. Ta' 200 ħarri d xar li z grupp mux z dirett, għandhom e. youth worker, għem il-volontira, għem z-zaza, kull xar, għandhom uh, mentors meeting u jkollhom um, uh, ovvijament, fis sessions jien ta' għom u jiddeċidu, sma, x-attivitajt għan dil-ġima, għamlu volontarjat mal annimali Ħanġibu ġibu l fuq uh, substance abuse, il-grupp tal-lokal tal-komunitaġi rari, jek kważi. Il-grup tal-komunità u ma' iż koll il tal-komunità. Ma' zaza, ekku, zaza tal-komunità. Ma' youth workers u l-mentors. Eżat, għax youth worker u għaprofessiona u mal, ta' ġivri inti trid tkun kwalifikat biex tkun youth worker. jahna aħna għom a paid professional, għax ovvjament important li għandek il-volontira mażda għallur għanti kollok child protection policy, volunteer policy, unaraw li servizzet ikun professjonali u ta' standards ta' youth work. Pero un they are a community group, ġivri jahdmun kwaċi t tajt independentement, ġivri għandhom budget fi xar, li jużawx u ġili jitolbu ktar ġili kun jekk morru kemping per eżempju, ħajon fuq iktar, U niprofdu l-om. minn ekk, kif, ġili jekk jikun jemxi fondi li joħorġu mill-Aġenzija Zaza, najdu l-om jismaw dal-fond. Tridu xi rizorsi u jordnaw per eżempju l-axħal jordnaw affarijiet tal kemping għalli kollom l-affarijiet tal kemping Jow per eżempju l-Erasmus fej jistaw l-ewel bdejna bil-volontira fej morru u jamlu taħriġ, training fuq youth work, for um, uh, working with challenging youth, jew you know, uh, how to use drama, xismu. U dawni kunu grub zazax, illi jisom jitħadnu ġewwa grupp u mbagħad jibqgħu għaddejn bil-programm. Jista' xi ħadd pereżempju li jagħlek isma nista' nidħol magħhom jien. Mela, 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 mhijiex dan mhux ikun intake bħal ma l-iskola. Le. Ġeneralment ħafna drabi jġibu l-ħbib tagħhom hekk hekk mal-intake. So jkollok ġenerazzjonijiet differenti, però għandna żgħażagħ li kienu jut bdew il-magħna ta' 14-il sena. Ullum il-ġurnata naħseb minn għandu 20 sena, per eżempju, u issa menter, jew junior mentor, fin? Jivri ti t komunita fil-komunita, specialment l-lum il-ġurnata, zazah ma tanċandom spazji fej jintaqaw, Qabel il-knijes fil-lokalitajiet, kallom il-youth groups taħħom li kienu fondamentali, jivri t-taqamanis l-lum il-ġurnata li għadhom jajdu l-ek ximpa tħalla il-youth group li kienem il-parroċċa, xismu? ħafna minnom daw il-lum il-ġurnata għet jinalqu. Iġibri bizbis il-ħamrun fil-pjazza jem wieħed iġibri abbandonati. Iġibri da' probablement issa ħa sviluppat il-pjazza taraħal ġdid. Daw kolla tilfu ħafna mill-engagement taħħom. Mala